It-tlieta filgħaxija fuq il-Fossos tal-Furjana, eluf ta' persuni attendew għas-17 edizzjoni tal-I Love MTV. Dan l-ispettaklu annwali din is-sena inkluda prestazzjonijiet mill-artisti internazzjonali Alok, Damiano David u Ella Henderson, waqt li magħhom ingħaqdet ukoll il-kantanta Maltija Mirjana Conte. Il-kantanta Ingliża Ella Henderson interpretat fost l-aktar kanzunetti popolari tagħha bħal Ghost, Glitterball u kif ukoll Alibi. Il-prestazzjoni tagħha seħħet ftit qabel tingħaqad mal-grupp One Republic fit-tur li għandhom madwar l-Ewropa. Il-kantawtur Taljan Damiano David għamel l-ewwel prestazzjoni tiegħu f'pajjiżna f'din l-edizzjoni tal-I Love MTV. Ir-rebbieħ tal-Eurovision Song Contest fl-2021 mal-ex grupp tiegħu Måneskin kanta The First Time, Voices u Born with a Broken Heart. Għalaq dan l-ispettaklu DJ Brażiljan Alok bi spettaklu mill-isbaħ bil-lasers u l-lob tan-nar, flimkien ma' koreografija impressjonanti minn 45 żeffien. Qabel dawn l-artisti internazzjonali tat sema wkoll il-kantanta popolari Maltija Mirjana Conte. Hawnhekk ma setax jonqos li tkanta kanzunetta li biha irrappreżentat lil pajjiżna fl-aħħar edizzjoni tal-Eurovision Song Contest Serving. Dan flimkien mal-kanzunetta l-ġida tagħha għajjejt waqt li fuq il-park ingħaqdet magħha wkoll il-kantanta Sara Bonnici. Matul is-serata li preżenti għalija kien hemm għexieren ta' eluf ta' żgħażagħ daqqew ukoll bosta DJs lokali. L-ispettaklu li ġie rrekordjat issa jixxandar fit-13 ta' Settembru li ġej fuq l-istazzjon MTV li justmat li jsegwuh il-miljuni minn aktar minn 150 pajjiż fid-dinja.